Il-kellim nazjonalista għal-Audic Elix Borċ għajem rabja fost il-reprezentanti tal kunsil tal-Rabat Għawdex li ummexim il-partit tijaw stess li għal-vana gloria personali użal kwistjoni ta' gabbana li t fil-witta zejta biex jintoġob. Meta diskriva s-situazzjoni bħala spazju jħol li kħet jiġi abbużat b'mod skrupolus, il-kelim nazjonalista maruf ukoll kol pala Mr. Facebook għadrabi li jispara anki bladdoċ fuq il-medja soċjali, ma rrealizzax li kien qed jispara fsaħ, joħjar aħjar f'saqajn il-partit tijaw stess. Dan jir jirriżulta li l-One News li d-deċizjoni li l-kabbana b'mod temporanju nartaġima s-sibtuħat fl-istess post it mill-istess kunsil tarra batawdex għawdex maġġoranza nazjonalista. Id-deċizjoni riflessaw kol fil-minuti tal-laqat tal kunsill kella l-kondizjoni li tali kabbana sit tintrama bis fit-mimil ġima u għara l-ħamsa ta' għara nofsinar waqt li u kol kella t-izzarma kol-jum, li l-operatur privat ma' onorax. Iżda Alex Borċ ma' lajhraċi spara għal likes fuq Facebook u saħħan sitra bati jistaxi l-diversi ministri tal-Gvern għal-spiegazzjoni fit-tentattif li jiksef tit-punti politiċi. Minn flok, il-sindku ta' rabata Brajna Zoppardi it tlieta filaxija fuq Facebook li wara diskussjoni ma l-operatur privat il-gabbana z-żarmat u anke ringrazja l-ministru għal-għawdex u l-pjanar Klint Kamilleri li kien kuntat kontinu maħom. U mux kif għame il kellim nazjonalista għal-għawdex, Elix Borċ.